Spiċċajt mingħajr l-aktar persuna li kienet kollox għalija. Spiċċajt mingħajr li sbaħ tifkiriet. Spiċċajt bla dar. Spiċċajt bla ħwejjeġ. U dan kollu ma sewa għal xejn. Hekk kiteb Karmel Paċ l-armel ta' Mirjam Paċ li fit-2 ta' Marzu li għadda waqt li kienet fil-ken ta' dara stess spiċċat mirduma u maqtula. Biswithom kienu qed isiru xogħlijiet ta' kostruzzjoni. 6 xhur wara traġedja permezz ta' post fuq Facebook l-armel jikteb messaġġ indirizzat lil martu u jgħidilha li t-telfa tagħha ma swit għal xejn u li l-wediet li sarulu kienu biss duħan. Jgħidilha li minkejja l-ħafna kliem sabiħ dakinhar ta' traġedja u fil-jiem ta' wara sal-lum baqa' ma nbidel xejn. Karmel Paċ jgħid li rapport li kien wedu l-Prim Ministru baqa' ma sema xejn dwaru u t-talba tal-familja ta' Mirjam sabiex issir inkjesta indipendenti ġiet totalment injorata, xi ħaġa li kienet imbuttata anke mill-Partit Nazzjonalista. Il-weġġa ta' Paċ jesprimiha fil-mod li bih jiddeskrivi kif spiċċa wara t-traġedja li laqtithom. Spiċċajt tiela u nieżel il-qorti, jikteb Paċ. Spiċċajt mentalment imkisser. Fil-waqt li hija ovvja li hu wliedu se jibqgħu jibku lil Mirjam, jikteb Karmel, u li hu jibki fuq il-qabar tagħha kull meta jżura, jiġu momenti meta lanqas ikun jista' jemmen li din it-traġedja seħħet tassew. Karmel Paċ temm il-post tiegħu fuq Facebook b'talba lil martu li jsejħilha Anġlu sabiex tkun hi li tinterċedi quddiem il-Madonna biex ittaffi l-pis ta' din it-tbatija u jgħidilha li jħares il-quddiem biex jerġa' janna qamjaw. Paċ itemm il-messaġġ bil-frażi Inħobbok Mir.